Naħseb nistgħu nibdew, bonġu lil kulħadd, grazzi tal-li ġejtu, kif tafu llum l-iskopu li nħabbru l-programm uffiċjali tal-Ingress Solenni ta' Monsignor Arċisqof, irrid ngħid mill-bidu li din hija ċerimonja storika, hija ċelebrazzjoni għall-Knisja, ovvjament, għaliex dan huwa mument sabiħ fejn il-Knisja jkollha raj ġdid, raj li oġbu jagħtina l-Papa Franġisku. U iktar minn hekk ukoll din hija ċelebrazzjoni dan il-programm li se nħabbru llum li ilu ma jsir f'Malta aktar minn 70 sena. Jiġifieri l-aħħar ċelebrazzjoni ta' dan it-tip li fiha l-Arċisqof Mikiel Gonzi kien ħalla l-Knisja ta' San Dominku lejn il-Katedral tal-Indina l-Ingress tiegħu kien sar f'Mejju tal-1944. Jiġifieri importanti għalina li nwasslu dal-messaġġ lin-nies li jkunu parti minn ċelebrazzjoni li ilha ma ssir f'Malta l-71 sena. Kenna wkoll kif nafu l-Ingress Solenni tal-Arċisqof l-Lum Emeritu Giuseppe Merċiqa li kien sar fl-1976 imma il-programm dakinhar kien differenti tant li hu kien ħareġ mill-Palazz tal-Imdina għal ġol Katedral tal-Imdina. Però din id-darba għandna programm imħejji apposta li joġbu li jagħmel Monsignur Arċisqof elett Charles J. Scicluna ser nħabbru d-dettalji llum għalhekk inħalli fl-ewwel fidejn Monsignur Paul Vella li se jagħtina id-dettalji dwar l-istemma jew l-arma araldika li għażel jew li biex ngħidlek kienet diġà tħabbret mal-ordinazzjoni ta' Monsignor Scicluna mal-issa bħala Arċisqof ikun hemm ċertu dettalji li ħalli fidej Monsignor Paul Vella biex jispjegana wara Father Michael Buġejja jagħtina d-dettalji tal-programm illi ser ikonna dakinhar tas-Sibt 21 propju bħallum 7 tiem oħra u nagħti wkoll dettalji oħra fl-aħħar dwar press accreditation, press pools u kif se naħdmu dakinhar biex niffaċilitaw ukoll il-ħidma tagħkom. Monsignor Paul Vella. Semmilkom. Tajjeb, ġifieri kollha f'idejkom għandkom l-istampa tal-arma tal-Arċisqof. Diġà imdorrijin biha il għaliex Monsignor Scicluna kien diġà awżiljarju ta' Malta u allura diġà kienet kważi kif inhi issa, differenzi ovvjament li appartienu għal pożizzjoni ġdida tiegħu bħala Arċisqof ta' Knisja Metropolita. U allura jekk nibdew naraw l-arma il-biċċa ċentrali li hija ma nixxi ngħidu l-qofol ta' dak li huwa kunjomu għandna ż-żiemel abjad, għandna l-qamar u għandna l-fjura. Fuq sfond aħmar. L-isfond aħmar anke ifakkarna fil-mantar ta' Kristu meta s-soldati poġġewlu l-mantar aħmar skur u allura ifakkar ukoll anke fil-martirju, fil-tbatija, fil-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Iż-żiemel abjad jirrievoka mhux biss il-kunjom Scicluna imma anke iż-żiemel tal-Apokalissi, iktar u iktar meta Monsignor Scicluna sar isqof awżiljarju f'Malta kien għażel din il-frażi Fidelis et verax. U allura din il-frażi fidilu veru li ġejja mill-Apokalissi, iż-żiemel abjad li meta mmorru lura u nirreferu għall-Apokalissi nsibu żiemel abjad li huwa propju id-denominat b'dawn il-kelmiet fl-Apokalissi il għaliex jissimbolizza anke il-Kristu u warajh jimxu dawk kollha li huma ġusti u fidili. U allura qegħdin naraw hemmhekk anke dan is-simboliżmu ta' l-Arċisqof li jmexxi l-komunità Nisranija u l-ewwel u warajh nimxu aħna u jmexxina lejn Kristu. Bl-interċessjoni bħal dejjem aħna Malta għandna b'mod partikolari rabta partikolari ma' Marja Santissima għandna il-qamar u għandna il-fjura. Il-qamar li fl-Antik Testament ifisser dejjem simbolu li tkompli. Għalkemm mhix ix-xemx imma il-qamar ikompli dak id-dawl anke fil-mument ta' dlam. M'hemmx ix-xemx imma hemm il-qamar li jagħtina id-dawl. U Marija Santissima, b'mod partikolari anke fl-Apokalissi, hija imqabla mal-qamar. U allura is-simbolu tal-qamar fl-arma ipoġġina anke f'din il-perspettiva li aħna b'mod partikolari nerġa' ngħid Malta
għandna din ir-rabta ma' Marja Santissima, Monsignor Xikluna jixtieq ipoġġi l-episkopat tiegħu taħt il-mant, taħt il-protezzjoni ta' Marja Santissima, issimboleġġata wkoll bil-fjura li fl-Antik Testament il-fjura dejjem kienet mod partikolari jekk imorru fil-tip tal-anja tal-anjiet, tissimbolizza propju dak l-element partikolari li lilna jurina il-ġmiel. Il-ġmiel tal-mulej, fl-għalqa tal-mulej li huwa il-poplu tal-Alla f'dal każ il-Knisja f'Malta. Jekk imorru l-barra mill-istemma ċentrali, mill-arma ċentrali, għandna is-salib, dejjem insibu salib doppju Malta, għaliex Malta hija sede arċivescovili metropolita. Hija tradizzjoni antika ħafna, is-sedi metropolitani jirrispekjaw dawk is-sedi patriarkali fl-Orjent. U allura is-salib doppju. Bissa nidħol fid-dettall għandkom anke miktub għalfejn doppju, għaliex waħda minnhom tissimbolizza l-iskrittura, l-iskrizzjoni li kien poġġa Pilatu fuq ras Kristu. Is-salib li n-naħat isfel marbut mal-palju. Il-palju huwa is-simbolu dak il-stola, ħansejjaħlu stola, stolun li jdur ma'on l-isqof, ma'on il-metropolita fl-Orjent insibuhom iktar b'sinifikat. Fil-Knisja tagħna tal-Occident donnu m'għadux daqshekk ta' simbolu partikolari, però xorta waħda l-metropoliti għadhom jilbsu il-palju anke jekk forma ridotta, u allura fl-istemma tal-Arċisqof ta' Malta dejjem jidher il-palju għax huwa il-metropolita li normalment taħtu jkollu diversi knejjes. Aħna Malta Għawdex, m'hemmx iżjed minn hekk dioċeżijiet. Jekk inħarsu mbagħad lejn il-kappell li hija tradizzjoni antika li l-isfijiet jilbsu kappell aħdar u allura il-kulur aħdar bil-ġmiemen fil-ġnub jispiċċaw berba ġmiemen isfel il għaliex huwa arċisqof, dawk huma tradizzjonijiet ta' eraldrija li ġejja mill-Medjuevu. Fl-isfond naraw is-salib tal-kavallieri. Hija wkoll tradizzjoni tal-isfijiet ta' Malta, ovvjament minħabba il-250 sena l-għamlu il-kavallieri f'Malta, li l-isfijiet ta' Malta ikunu jappartienu għall-ordni ta' San Ġwan u Monsignor Xikluna, apparti milli hija tradizzjoni li l-arma tal-Arċisqof ikun fiha salib ta' kavallieri, Monsignor Xikluna wkoll huwa kappellan konventwali Gran Croce tal-Ordni ta' San Ġwan ta' Malta. Nafx jekk naħseb fil-qasir tajt spjega kemm stajt. Nistgħu ngħaddu issa l-programm ta' dakinhar tal-21, Father Michael. Tajjeb, ta' min isemmu anke marbut mal-istemma li l-palju mhux se jintuża minn Monsignor Arċisqof bħal ġimgħa, imma dak kien għatalhom il-Papa fid-29 ta' Ġunju u mbagħad in-Nunzju iktar wara din id-data, probabbilment ikun xi ġurnata f'Lulju, iqegħdulu fuq spallejh waqt ċelebrazzjoni li ssir hawnhekk f'Malta. Ġifieri għalissa Monsignor Arċisqof mhux se jilbes il-palju sakemm jingħatalu mill-Papa. Il-programm ta' nhar is-Sibt huwa maqsum bejn wieħed ieħor f'żewġ taqsimiet. Għandna l-mixja li Monsignor Arċisqof se jagħmel mid-dar privata tiegħu sal-Konkatedral ta' San Ġwan u mbagħad hemm iċ-ċelebrazzjoni li ssir propju ġewwa l-Konkatedral. L-ewwel parti Monsignor Arċisqof l-ewwel parti jitlaq mid-dar privata tiegħu mod privat, jasal fil-Knisja Parrokkjali ta' Ħallija da qed ngħidu għall-ħabta ta' 8:15 filgħodu, għaliex fit-8:09 mbagħad hemm qudiesa fil-Knisja Parrokkjali, ġifieri kollu li tisir qabel, jiġi milquh mill-Kunsill Lokali u mis-Sindku ta' Ħallija, mbagħad jiġi milquh mill-kleru, jidħol fil-Knisja, jagħmel ftit ħin ta' tal-privat li se jseħħ f'kull stazzjon li se jieqaf fih l-isqof, fil-fatt qed insejħulhom stazzjonijiet dawn il-mumenti ta' waqfa li se jagħmel waqt dan il-korteo u jgħid it-talba tas-Salvatur. X'in joħroġ imbagħad jitlaq lejn ir-Rabat.
akkumpanjat mill-ġenituri tiegħu. Imbagħad l-ewwel waqfa fir-Rabat l-ewwel stazzjon se tkun fil-Knisja tal-Madonna tas-Saħħa, fis-Santwarju tal-Madonna tas-Saħħa kważi fuq is-Saqqajja. Hemmhekk Monsignor Arċisqof jiġi milquh mill-komunità tal-Patrijiet hemmhekk, jidħol jqim lill-Madonna jgħid tal-banka għall-morda u jiltaqa' mal-voluntiera tal-Għaqdiet Maltin li jieħdu il-morda ġewwa l-urt. Wara hemmhekk imbagħad Monsignor Arċisqof jerġa' flimkien mal-ġenituri tiegħu jitlaq lejn il-Knisja ta' San Dominku. Nikkalkulaw li bejwieħed ieħor dan ikun xi 9 ta' filgħodu. Fil-Knisja ta' San Dominku jiġi milquh hemmhekk ukoll mill-komunità tal-Patrijiet, imbagħad jitwassal sal-Presbiterju u hemmhekk jiltaqa' ma' Monsignor Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona, li mhux biss huwa l-Arċisqof ta' qabel, Monsignor Arċisqof Xikluna, imma huwa residenti wkoll fil-Kunvent tad-Dumlikani tar-Rabat. U miegħu wkoll ikun hemm in-Nunzju Apostoliku. Flimkien it-tliet arċisqfijiet imbagħad jinżlu fil-Grotta tal-Madonna u hemmhekk ikun hemm ukoll mument ta' talb privat u titkanta s-Salve-Reġina. Imbagħad wara l-Knisja ta' San Dominku, l-Arċisqof Cremona flimkien man-Nunzju jibdew dan il-korteo lejn il-Knisja Parrokjali ta' San Pawl tar-Rabat. Se jgħaddi minn triq Borċolovir u triq il-Kulleġġ. Fit-tarf ta' triq il-Kulleġġ jintlaqa' miż-żewġ banet tar-Rabat maqudin f'banda waħda u jiddaħħal fil-pjazza. U hemmhekk isir l-istess proċess prattikament li sar ħallija, jintlaqa' mis-Sindku mill-Kunsilliera tar-Rabat, imbagħad jinżel fil-grotta fejn jiltaqa' mal-kapitlu, jidħol fil-grotta u hemmhekk jgħid il-kredu tal-Apostli u jgħid it-talba ta' San Pawl wara ftit ħin ta' talb privat. Il-korteo mbagħad akkumpanjat id-darba mill-banda se jimxi lejn il-Knisja ta' Santa Marija ta' Ġesù tal-Patrijiet Franġiskani Minuri u hemmhekk jiġi milquh mill-superjuri provinċjali jew ġenerali tal-kongregazzjonijiet li jeżistu f'Malta, li għandna f'Malta, kemm irġiel u kemm nisa. Imbagħad jidħol għal ftit ħin mument tal-privat fl-oratorju jew is-Santwarju ta' San Giuseppe, hemmhekk jgħid talba għall-familja u jagħmel ukoll talba ta' San Giuseppe. Minn hemmhekk il-korteo se jkompli bil-karozza sal-Knisja ta' San Mark jew kif inhi magħrufa ta' Sant Ugustin, ġifieri tal-Patrijiet Agostinjani, fejn hemmhekk jiltaqa' mal-kappillani u wara l-istess mument ta' talb ikanta il-Veni Creator flimkien mal-kappillani. Minn hemmhekk il-quddiem mbagħad il-korteo se jimxi bil-mixi. Ġifieri se jkun hemm il-banda fuq quddiem, il-superjuri maġġuri tal-ordnijiet reliġjużi, il-kappillani u l-arċisqfijiet, ġifieri in-Nunzju u l-Arċisqof elett. Fil-bib tal-imdina jiġu mill-qwajn mill-Kunsilliera u mis-Sindku tal-imdina u mill-kapitlu tal-Katedral. Meta jimxu ftit mbagħad wara li ssir din il-laqa quddiem il-Kappella ta' Sant'Agata, l-Arċisqof wara x-xewqa li jiltaqa' mal-mexxejja jew rappreżentanti tal-mexxejja ta' knejjes li mhumiex Kattoliċi u anke ma' knejjes oħra li mhumiex insara bħalma hu l-imam. Minn hemmhekk il-korteo jibqa' sejjer sal-Katedral. Dik hija l-ewwel parti ta' din iċ-ċelebrazzjoni. Fil-Katedral imbagħad l-Arċisqof elett jiġi milquh mill-Arċidjaknu, Monsignor Filip Kalleja, u mill-Arċipriet tal-Katedral, Monsignor Anton Kassar, u Monsignor Kalleja bħala Arċidjaknu jippreżentalu l-Kurċifiss. Ġifieri wara li jinżel arkubtejh fil-bib tal-Katedral qabel jidħol, l-Arċidjaknu jippreżentalu l-Kurċifiss u jivvenerah. Imbagħad jibqa' sejjer għall-Kappella tas-Sagrament u wara l-Kappella tas-Sagrament jidħol ġewwa fis-Sagristija biex jipprepara għall-Qudiesa. X'ħin tibda l-Qudiesa mbagħad l-ewwel parti tal-Qudiesa, prattikament l-ewwel ir-Ratt tas-Salib u t-Tislima jagħmilhom in-Nunzju Apostoliku u immedjatament wara jinqara id-digriet tal-Papa se jinqara bil-Latin u mbagħad ikun hemm anke qari ta' traduzzjoni bil-Malti. X'ħin jinqara id-digriet, Monsignor Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona se jagħmel talba għall-Arċisqof il-ġdid. Imbagħad in-Nunzju jakkumpanja lill-Arċisqof elett lejn il-katedra tiegħu, ġifieri il-sedja li hija simbolu tal-awtorità li l-Arċisqof għandu fid-djoċesi, hija simbolu tas-seta tiegħu li jgħallem, tar-responsabilità tiegħu li jgħallem. U jagħtih ukoll il-baklu.
Ma ninsewx ġvidini mhix parti mir-rit as-saċ, imma għaliex il-baklu diġà rċevih l-Arċisqof elett fl-ordinazzjoni episkopali tiegħu. Imma se jingħatalu mill-nunzju iktar mod simboliku biex ifisser it-tmexxija, responsabilità ta' tmexxija li huwa għandu. Issir anke kant ta' rat-il-ħajr u wara rappreżentanti tad-djoċesi se jagħtu omaġġ lill-Arċisqof il-ġdid. Imbagħad il-quddiesa tkompli bħas-soltu. Imexxi mbagħad fil-fatt l-Arċisqof il-ġdid Monsignor Charles Cicluna. Dak huma prattikament l-elementi ewlenin f'din iċ-ċelebrazzjoni ta' nhar is-Sibt. Naħseb irridu ngħidu wkoll li diversi għaddiet fil-Knisja bħal karizmatiċi, l-fokolarini, neokatekumenat se jkunu qed jipparteċipaw ukoll f'din iċ-ċerimonja tul il-pjazzett, tul ir-rotta fejn aħna qed nistidnu wkoll in-nies biex ikunu preżenti u jsellmu propju lill-Arċisqof il-ġdid, il-Monsignor Charles Cicluna. Fil-pjazza ta' qudiem il-katedral se jkun hemm ukoll big screen u jkun hemm numru ta' siġijiet disponibbli biex min irid anke minħabba limitazzjonijiet ta' spazju fil-katedral ikun jista' jsegwi minn barra u fl-aħħar meta mbagħad l-Arċisqof joħroġ isellem in-nies ikun jistgħu wkoll isellmulu wara propju fit-tmiem din iċ-ċerimonja li aħna naħsbu li bejn wieħed u ieħor qed nippjanaw li jkun għall-ħabta tan-nofsija s-sija kwart. Jiġifieri huwa programm li jibda għall-ħabta ta' 8:15 ta' filgħodu u jispiċċa biex ngħidu hekk mhux iktar tard mis-sija. Irrid nirringrazzja pubblikament lill-istazzjonijiet PBS 1 u Net TV illi bil-għajnuna tagħhom se nkunu nistgħu waslu din il-xandira sħiħa minn filgħodu, nofsinhar kollu ta' filgħodu fuq l-istazzjonijiet ta' television ewlenin f'pajjiżna. Dan huwa servizz li wara xewqa li jsiru wkoll Monsignor Arċisqof biex min ma jistax ikun preżenti mħabba limitazzjonijiet oħrajn ikun jista' jsegwi dak li jkun għaddej jkun parti minn din iċ-ċelebrazzjoni li ħajkonna bħallum ġimgħa. Ħaġa oħra rigward il-press, il-media arrangements, ovvjament aħna qed nieħdu ssieb li jkollna sistema ta' pools fejn intom tkunu tistgħu tipparteċipaw u issegwu dak li jkun għaddej tul ir-rotta għaliex peress li t-toroq ħajkunu magħluqa jaf ikun hemm diffikultajiet li ssibu aċċess biex taslu hemmhekk u biex tkomplu wara l-korteo. Għalhekk fil-press pack li tajnikom fejn hawn il-programm sħiħ li għadu kif spjega Father Michael, fl-aħħar hemm link għall-accreditation knisja.org/accreditation fejn kull min jixtieq jkun f'wieħed mill-pools li se jkollna dakinhar ikun jista' jissottometti d-dettalji tiegħu kif isir f'kull attività ta' dan it-tip. Hemm 3 pools differenti, jiġifieri wieħed irid jagħżel fejn se jkun. Hemm press pool 3 biex nibda mill-aħħar li huwa dak li se jkun hemm il-main stand li se jkun hemm fil-katedral fuq ġewwa sewwa fejn ħadd preferenza ovvjament lil audiovisual media u anke lil ġurnalisti biex ikunu jistgħu jirrapportaw l-omelija li se jagħmel l-Arċisqof dakinhar u ċ-ċelebrazzjoni, ċerimonja sħiħa. L-ewwel press pool u t-tieni press pool samna il-postijiet prattikament biex min ikun fl-ewwel post jgħaddi għat-tielet post u mit-tielet post imur għall-ħames post biex dejjem ikunu akkumpanjati minn xi ħadd mill-uffiċċju tagħna li se jkunu qed jieħdu lill-ġurnalisti qabel jasal Monsignor Arċisqof. Hawnhekk il-preferenza tingħata lill-fotografi u l-camera persons biex ikunu jistgħu jieħdu għaliex iktar minn xejn huma photo opportunities, imma sabiħ ukoll li nifhem li jkun hemm ġurnalisti li jirrapportaw l-ambjent li ċertament se jkun hemm fit-toroq. Għaw id-dettalji online issibu wkoll id-dettalji ta' meta trid tinġabar accreditation card biex tintlibes dakinhar u ħalli fidejkom biex titlu hemmhekk u timlew id-dettalji ta' min se jkun jattendi u jirrapporta din iċ-ċelebrazzjoni. Hemm il-possibilità wkoll li wieħed isegwi minn fuq ir-radju permezz ta' Radio RTK u Radio Marija il-ċelebrazzjoni sħiħa li ħassir. Ma nafx hemm xi dettalji oħra jew mistoqsijiet minn naħa tagħkom. Fuq parking Kevin irridu nitkellmu wkoll. Iva. Se jkun hemm xi fixed points għall pubbliku biex isellem lil Monsignor Arċisqof tul ir-rotta?
Iva, ir-rotta li għaddejnilkom hawnhekk fil-press pack hija markata biex ngħidlek il-punti ewlenin fejn hu se jkun qiegħed li spjega Father Michael il-knejjes ewlenin fejn Monsignor Arċisqof ser jinżel. Ekku, ġifieri aħna ċertament li hemmhekk se jinġabru n-nies tal-lokal u persuni oħra biex ikun jistgħu jsellmulu. It-triq ukoll hija ovvjament hija rotta hija fissata, il-pubbliku fil-gazzetti għadha se jkollu wkoll id-dettalji ta' din ir-rotta u allura kemm permezz tas-servizz tagħkom ġentili illi twasslu lin-nies fir-rapporti tagħkom anke permezz ta' riklami li se nagħmlu fil-gazzetti u fuq it-television ikun jista' jipparteċipa bisħieħ. Hija xewqa tagħna li ovvjament din tkun festa ċelebrazzjoni tan-nies għaliex il-Knisja fuq kollox hija n-nies mhux hekk. Ma nafx fim sew fil-katedrali ġifieri se jkun hemm xi postijiet għall-pubbliku? Dik waħda mill-problemi li kellna għaliex il-katedralu dak li hu. Ġifieri se jkun hemm spazju limitat ħafna għall-pubbliku. Għalhekk fil-fatt għamilna l-iskrin kbira barra u se jkun hemm anke ammont ta' siġġijiet biex min ikun irid isegwi mill-post ikun jista' jsegwi mill-pjazza. Nittamaw li t-temp ikun ta' għajnuna. Kif inhu llum. Nixtaq ngħid ukoll fuq il-parking qabel nagħmlu mistoqsija oħra, il-pulizija meta tkellimna mal-pulizija qalulna se jirriservaw 3 postijiet għal parking. Wieħed se jkun ir-Rabat fejn il-Bandli, imbagħad ta' quddiem is-Serkin, dik il-pjazza l-kbira ta' quddiem is-Serkin u l-Foss. Ir-residenti tal-Imdina se jkollhom fejn jipparkjaw fuq it-tomba. Ħafna nies ma jafux fejn it-tomba jinsaqsejt hija fuq is-sur li tiġi fuq il-Foss, fejn is-soltu jsir il-parking. Minn barra dak li hu tradizzjonali, il-mixja ta' qabel għandha xi messaġġ partikolari għad-dijoċesi? L-Arċisqof xtaq li jagħmel dawn il-mumenti ta' talb biex mhux sempliċement tkun korteo festiv, imma biex matul din il-mixja u jieqaf postijiet marbutin ma' devozzjonijiet partikolari ġewwa r-Rabat u fihom ikun jista' jagħmel dan il-mument ta' talb. Ġifieri prattikament għandna żewġ santwarji tal-Madonna, għandna l-Madonna tas-Saħħa u l-Madonna tal-Ar, imbagħad hemm San Pawl, patrun ta' Malta, u San Giuseppe, anke minħabba devozzjoni kbira li hawn Malta għalih. San Mark hija l-Knisja li normalment minna l-Arċisqof il-ġdid tradizzjonalment kien jiġi akkumpanjat anke mill-kapitlu tal-Katedral wara li jitwassal hemmhekk mill-Knisja ta' San Dominku. Xi mistoqsijiet oħra? Forsi l-aħħar żewġ affarijiet fil-press pack għandkom ukoll sfond storiku dwar l-ingress ta' Arċisqof biex ikun ta' għajnuna għalikom u ninsisti fuq dal-punt li l-applications għall-accreditation hemm deadline miktuba fil-online meta titlu intom hija il-3-17 ta' Marzu fl-4 ta' nofsinhar biex kemm jista' jkun nevitaw mbagħad telefonati u komplikazzjonijiet fl-aħħar għaliex ovvjament jibda jinqala l-entużjażmu tal-aħħar. Grazzi ħafna u l-ħidma tajba.